Fl-aħħar 24 siegħa 35 persuna oħra rriżultaw pożittivi għal Covid-19, bit-total ta' każi bekk jitla għal 35,866. Minħa l-oħra 40 persuna huma kunsidrati li fiequ filwaqt li sfortunatament raġel ta' 65 sena tilef ħajtu fl-isptar Mater Dei fl-aħħar sigħat kawża tal-pandemija. L-ammont ta' każi attivi sawwa ta' 681 filwaqt li lat ta' persuni li qed jingħataw kura fl-Isptar Mater Dei huma 37, b'2 minnhom qed jingħataw il-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Madankollu fl-aġġornament mogħti mill-Ministeru tas-Saħħa ma tħabbrux dettalji dwar il-kundizzjoni ta' dawn il-persuni jew jekk dawn intlaqtux mill-varjant Indjan li qed jinfirex mingħajr kontroll f'diversi pajjiżi. Min-naħa l-oħra l-Ministeru qal li s'issa huma kważi 410,000 il-persuni li tlaqmu kompletament kontra l-Covid-19 f'pajjiżna li jfisser 90% tal-popolazzjoni. Intant mis-6 ta' Settembru li ġej ser jerġgħu jitħallew isiru attivitajiet fejn in-nies ikunu jistgħu joqogħdu bil-wifqa. Dawn l-attivitajiet ser jiġu limitati għal 100 persuna u ser jitħallew jattendu biss dawk li ħadu l-vaċċin għal kontra l-Covid-19. Ġie mħabbar ukoll li mit-13 ta' Settembru ser ikun qed jingħata booster tal-vaċċin. Dan mistenni jingħata lil nies li għandhom sistema immunitarja baxxa, dawk li jinsabu f'dar tal-anzjani kif ukoll nies li għandhom kundizzjonijiet mediċi akuti. Dawk li huma eliġibbli għal booster ser ikunu qed jirċievu appuntament bil-posta.